Mela dan huwa t-tieni parti tal-video li kont għamilt dwar ir-ruħ u dwar l-ispirtu, jiġifieri dwar il-ħajja, ir-ruħ u l-konxju. L-ispirtu se nkompli f'dan il-video nagħti ċertu dettalji, però qabel ma nkompli niftaħ dwar iżjed dettalji jekk ikolli ħin. Se nirrispondi ċertu mistoqsijiet illi intbatuli kemm fil-kummenti tal-video u anki messaġġi privati. Mela ħanibda bil-mistoqsija ta' Kenneth Lillian Zammit. Mela, dan jew din jew dawn staqsewni. Allura meta tifhem il-ħajja 100% permezz tal-ħajjiet u tkun tlajt ħanajt hekk it-taraġġ kollu u wasalt sal-quċċata, imbagħad jiġri ma tibqax tinkarna jew issir xi alla. Mela l-ewwel nixtieq niċċara l-affarijiet kif huma. Jiena, Kevin, il-konxju tiegħi huwa differenti mill-konxju ta' kull individwu illi jeżisti sewwa. X'jiġifieri differenti il għaliex ejja ngħidu din tellieqa li mhijiex tellieqa, ħadd met jipprova jgħaddel il ħadd, imma minn perspettiva ta' tellieqa. Sewwa jiena wasalt għal mod tal-kelma hawnhekk, sewwa, u xi ħadd ieħor wasal hawnhekk. Jiġifieri jiena qiegħed il quddiem iżjed b'mod fejn jidħol il-konxju. Issa mhux jista' jkun hemm nies oħra illi bil-konxju tagħhom waslu il quddiem iżjed minni u hemm oħrajn illi waslu iżjed minn dawk li qegħdin qudiemi. U tibqa' sejjer, jiġifieri hemm ħafna livelli ta' konxi differenti. Meta ħantikom eżempju kif tifhem meta persuna konxjament ikun għadu żgħir qabel ma nibda nirrispondi. Mela, persuna tifhem u tirrikonoxxi li tkun għadha żgħira sewwa meta ħobb jgħix fl-injoranza, meta jħaddan is-sistema. Sewwa meta persuna jħaddam is-sistema, dak jiġifieri persuna li konxjament għadu żgħir ħafna. Meta persuna temmen f'reliġjon, konxjament għadha żgħira wkoll. Meta persuna tafda u tibbaża fuq il-politiċi mela hemmhekk konxjament persuna għadha żgħira wkoll, għadha immatura biex niftehmu. Meta persuna juri ċertu livell ta' konxju avvanzat, la jkun jemmen f'reliġjon, la jkun jemmen f'politika. L-ewwel ħaġa illi tindika meta persuna jkun konxjament jiġifieri esperjenza il-qawmien ma jiddependix minn din is-sistema, meta jħares lejn dak kollu li toffri s-sistema bħala trappola. Sewwa? Irrelevanti jiex inhi. Hekk hijiex reliġjon, hekk hijiex mediċina, hekk hijiex edukazzjoni, hekk hijiex dak kollu li toffri s-sistema f'din id-dinja, f'din il-ħajja huwa jeżisti biex jikkontrolla. Issa meta inti tara l-perspettiva kollha mhux biċċa żgħira, meta tara l-perspettiva kollha u tkun għamilt ir-riflessjoni u l-meditazzjoni u l-istudju illi għamilt jiena, Kevin, f'matul ħafna snin u jkollok parti kbira tal-istampa tar-realtà ta' din is-sistema quddiem wiċċek tibda tinduna u tirrealizza kemm inti bħala persuna bħala ruħ u bħala spiritu qed tesperjenza f'ġisem tad-demm u l-laħam kemm m'għandekx bżonn din is-sistema. Għaliex verament is-sistema li qed iżżommna lura milli nesperjenzaw il-qawmien, milli nesperjenzaw id-dawl, is-sistema qed iżżommna lura. U waħda mill-trappoli jew waħda mill-gambetti li qed nieħdu għax irridu aħna sewwa huwa din it-teknoloġija. It-teknoloġija hija gambetta kbira. Qed iġġibna għażinin sewwa, qed iġġibna zombies. Jiġifieri inti m'għadekx tafda fik innifsek,
m'għadekx tqatta' ħin waħdek. Għaliex? Għaliex kull moment illi ssib pum toħroġ il-mobile. Kull sekonda li ssib toħroġ il-mobile. Sewa jekk qiegħed break mix-xogħol tara x'se tagħmel ħa toħroġ il-mobile. TikTok, Facebook, ma nafx. Imma fuq il-mobile. Ħriġt break minn-restorant għal-mod tal-kelma għal-kem fil-restorant kont qed tittek fuq il-mobile, ħriġt tuħa sigaretta għal-mini pejjed mir-restorant, ħriġt il-mobile miegħek ukoll biex toqgħod tittek fuq il-mobile ukoll. Jiġifieri din it-teknoloġija ħajġekjat il-konxu tagħna. Jiġifieri inti jekk se tibqa' sejjer f'dan ir-ritmu, insija li se tagħmel avvanz, insija. Jien inkluż jiġifieri, jiena inkluż. Illa li xinnotajt illi meta bdejna nidħlu f'ċertu livell ta' teknoloġija jiena irrealizzajt illi mort ħafna lura. Mort ħafna lura. It-teknoloġija hija tajba meta tkun użata b'mod tajjeb u meta ma jsirx abbuż fuqha. Abbuż jiġifieri meta inti hija tqatta' ħin kbir fuq it-teknoloġija. Barra illi qed tiħħajġekjalek il-konxu tiegħek qiegħda tmardek bit-trasmissjonijiet li qed tarmilek ġo ġismek bir-radjazzjonijiet, jiġifieri dawn kollha qed iżommuna lilna bħala vjaġġaturi, għax aħna vjaġġaturi, aħna qegħdin nesperjenzaw din il-ħajja. Aħna maħniex ta' din il-ħajja, aħna multidimensional, jiġifieri. Aħna ma nappartjanux f'din id-dimensjoni, għax aħna minn għalina x'qed ngħixu f'din id-dimensjoni bħala umani mela aħna nappartjenu f'din id-dinja, jew nappartjenu f'din il-ħajja, nappartjenu f'din id-dimensjoni li aħna vjaġġaturi. Aħna qegħdin nesperjenzaw dan huwa alloġġ biss, qed nalloġġaw hawnhekk aħna sewwa għal ħin qasir. Issa tgħidli kemm hu qasir dan il-ħin. Fejn jidħol il-ħin li jivvinta l-bniedem biex iżomm skeda, kalendarju, il-ħin huwa qasir, il-ħin huwa twil, imma jekk inti tara l-prospettiva kollha, il-ħin huwa qasir. Għaliex? Għaliex meta tibda tikkumparah, ma tistax tgħid nikkumparah mal-infinità, l-infinità ma tistax tikkumparah. Infinità ma tistiċċa qatt. Sewwa, allura meta inti għal-mod tal-kelma qatt miljun sena u qed tikkompara l-ħajja tagħna ma' miljun sena, mela allura aħna nqattaw ħin qasir. Aħna qed nalloġġaw f'din il-ħajja korrenti. Sewwa, ħalli mbagħad meta dan il-ġisem ma jibqax jiffunzjona, ir-ruħ u l-ispirtu joħorġu, imorru fejn għandhom imorru biex jinħaslu u jerġgħu jinkarnaw f'ġisem ieħor. Moħħ ġdid, il-konxju jibqa' hemm, il-memorji jibqgħu hemm, il-karattru tagħna jibqa' hemm u l-fouls li għamilna se jibqgħu jiġru magħna sakemm aħna nirranġawhom. Sewwa, jiġifieri jekk jien f'ħajja preċedenti kont inpejjeb u miet tinpejjeb, mhix iċ-ċans, inti se titwieled la tikber se terġa' taqbad is-sigaretti. Qed nagħti eżempju b'hekk. Issa f'dik il-ħajja jiddependi minnek taqtax is-sigaretti jew le. Jekk f'dik il-ħajja jirnexxielek taqta' sigaretti, mela l-ewwel inti klajt tarġa' żgħira ta' klajt tarġa' żgħira, ħina li hemm ħafna lezzjonijiet. Ma ninsewx illi it-tempju huwa l-ġisem u inti titħoħseb it-tempju. Għaliex biex inti billi titħoħseb it-tempju l-ispirtu tiegħek u r-ruħ tiegħek ikunu jistgħu iżjed jesperjenzaw il-ħajja 360. 360. Jekk għal-mod tal-kelm inti għandek vettura karozza. Jien naf it-top ma jaħdimx, sat-terd, mela allura inti ma tistax tesperjenza veloċità. Qed tifhem, jekk inti għal-mod tal-kelma għandek żewġ punchers, mela allura inti l-karozza għattija battikata l-magra, x'qed dik il-battikata mhux qed timxi norma għandek it-tajers mifqowajn. Jekk inti għandek ġismek mhux jiffunzjona sew għax tpejjeb ħafna, għax tixrob ħafna, għax qed tikol ħafna imbarazz,
Qed tifhem għalhekk l-ewwel semmejt li s-sistema hija gambetta minn kull aspett. Minn kull aspett sewwa l-edukazzjoni tkisserlek moħħok għaliex mhux kulħadd maġun u magħmul biex jgħaddi mill-istess lembut kif is-sistema tallemna minn meta nkunu żgħar għax min iħobb jaħdem electrician, min idejħitu għal affarijiet manwali, min moħħu jtieħ għal matematika, min iħobb jinnaf ipitter. Aħna maħniex maġunin għall-istess affarijiet, imma s-sistema trina, speċjalment li jara li għaddejjin minna bħalissa. Kollha professuri, kollha inġiniera, kollha avukati, kollha tobba. Le, aħna maħniex hekk. Aħna magħmulin karattri differenti, konxi differenti, pjaċiri differenti, talenti differenti, talent xinu? Talent li tkun ġibt miegħek. U ħanati eżempju, jiena npenġi, inħobb inpenġi, ili ma npenġi għasna f'kemm il-sena, ili naħseb fuq 11-12 sena ma npenġi. Jiena minn meta kont żgħir kont inpenġi, ovvjament dejjem nevolvi, dejjem nipperfezzjona lili nnifsi fit-penġi għax inti meta titwieled dejjem isek skuża ħansemmi persuna kellha inċident, allura tittgħaddi minn terapija, titterġa' bdar il-ġisem u l-moħħ speċjalment. Psikoloġikament titterġa' bdar il-moħħ, titterġa' ssaħħaħ il-muskoli, in-nervituri, it-tendons u dawn l-affarijiet sewwa. Allura il-ġisem qisu kellu accident wara li miet u jrid jerġa' jibda jitgħallem. Fil-verità mhux jitgħallem, irid jerġa' jibda jiftakar għaliex il-konxju jibqa' miegħek, l-ispirtu jibqa' miegħek. Sewwa mela l-ispirtu qed juża l-ħajja biex jesperjenza fil-ġisem għaliex il-ġisem huwa tat-tielet dimensjoni materjali u aħna qegħdin fit-tielet dimensjoni, fid-dimensjoni materjali. Sewwa? Issa, mela meta inti tkun wasal ċertu evoluzzjoni f'ħajtek sewwa irrelevanti minn ħaddieħor fejn wasal ħaddieħor, inti tibda tinduna li inti konxjament avvanzajt iżjed minn ħaddieħor. Tirrealizza wkoll li konxjament hemm persuni illi avvanzaw iżjed minnek. Sewwa, inti iżjed ma tevolvi fil-konxju, iżjed issir smart, iżjed issir matur. Sewwa? U iżjed tibda tħares lejn il-ħajja minn aspett differenti. Iżjed ma tevolvi, iżjed tiġi indipendenti mis-sistema. Sewwa, dawk in-nies illi konxjament għadhom żgħar ma ttihomx tort, għalhekk jiena ma nħobbx naħli ħin ma' min skużi u ignorant, għax min hu ignorant ma jridx jitgħallem għax konxjament għadu żgħir qed jara ħares il-perspettiva ta' konxju baxx illi l-politiċi qegħdin hemm għalik sewwa illi din is-sistema hija magħmula għalik le fil-verità din hija trappola mill-bidu sal-aħħar. Mhix se noqgħod nidħol fid-dettalji, min għandu moħħ sewwa jaf x'qed ngħid, m'għandekx għalfejn tkun konxjament evolut. Jiġifieri b'mod estrem biex tinduna x'inhu jiġri f'din is-sistema. Però iżjed ma tevolvi fil-konxju, iżjed sa tiddistakka ruħek mit-tentakoli tas-sistema. Jiena inħossni għalien f'din il-ħajja, inħossni litteralment għalien. Jiena niftakar snin ilu rrid ninqata' mis-sistema, totalment rrid ninqata' għax ħassejtni għalien ma bnejx inħossni komdu. Allura mbagħad kien qatali qalbi l-accountant għalli impossibbli għax inti tiġi isek outlaw, totalment outlaw tiġi, sewwa, għas tista' terfes fuq it-tarmak. Allura inti tittabitwa. Fl-istess ħin, iżjed ma evolvejt minn 10 snin jew 12 sena jew meta kont mort tkellimt mal-accountant law, ovvjament jiena evolvejt iżjed. U naturalment tibda tiddistakka waħdek minn ma' sistema, ma tibdix tagħti każ sa ċertu punt, jew inkella isek tirrilaxxa daqsxejn mid-dixxiplina spiritwali li jkollok għax tiġi aljenat, illa ma jfissirx għax inti evolvejt sa tali punt konxjament, jiġifieri inti infallibbli, jew inkella assumejt kontroll assolut ta' ġismek le.
Le, la għadek ġo din il-ħajja t-esperjenza it-telet dimensjoni mela inti għadek tittalem ħafna. Issa, u għawnek sa nasal għad-domanda ta' Kenneth Lillian Zammit. Il-ħajja li qed ngħixu preżenti hija waħda minn miljuni li rridu ngħixu f'din id-dimensjoni. Sewa waħda minn miljuni. Issa, jiddependi fejn wasalt, skużi konċjament inti. Qed ngħid miljuni illa biex il-moħħ, il-perċezzjoni tal-moħħ tipproċessa il-gauge biex niftehmu inti kemm tittamel u fejn wasalt u seba' ħodala. Jiġifieri jiena ma nistax nagħti perspettiva ta' kemm irridu ninkarnaw għax dawn huma affarijiet li ħadd ma jafhom. Jew għall-inqas jiena ma nafhomx ħanajtek. Issa fl-evoluzzjoni tiegħi naf ċertu affarijiet. Illa għaliex ittepjajt f'ċertu prattiċi spiritwali, hemm tnejn minnhom illi prattikajthom il-meditazzjoni u l-out of body sewwa. U dawn kienu żewġ openings għalija, ayahuasca ma ħadx u psychedelics ma ħadx. Ġifieri li għamilt kollox b'mod naturali ma ħadx psychedelics biex jitriggerjaw lid-DMT tiegħi, ġifieri sewwa, jew inkella biex jiftħu li xi bibien ġo moħħi. Le, jiena li għamilt kollu irrealizzajt li jiena wasalt li jiena lest li nagħmel ċertu affarijiet u għamilthom. U għamilthom għax irrealizzajt b'dawn il-potenzjali li għandna f'ġisimna sewwa li qegħdin hemm għand kulħadd u jista' jagħmel użu bihom kulħadd. Issa, mela, Litteralment, hemm ħafna u ħafna taraġġ f'din id-dimensjoni waħda. Meta inti titla fil-quċċata ta' din id-dimensjoni wara ma nafx kemm il-ħajja, wara ma nafx kemm l-esperjenza, wara ma nafx kemm il-darba titmut, tmur l-infern jew purgatorji biex tinħasel, illa x'aħna mhux darba mitna, aħna mitna fuq limitna, istaw nerġa' ngħid. Din biex il-moħħ jipperċepixxi, biex il-moħħ jipproċessa għal-mod tal-kelma. Persuna mietet 100 darba u nkarnat 100 darba. Persuni oħra mietu 20,000 darba u inkarnaw 20,000 darba. Persuni oħra illi evolvew iżjed minn daw, illi mietu 50,000 darba u inkarnaw 50,000 darba. Ġifieri il-konxi huma differenti u dawk illi evolvew għal-mod tal-kelma 50,000 u li mietu għamu 50,000 darba dawk il-konxu tagħhom qiegħed avvanzat mhux ħażin. Jiena ma nafx kemm il-darba mittu inkarnajt m'għandix idea, imma nista' ngħid illi niftakar daqsxejn b'mod imċajpar żewġ ħajjiet preċedenti tiegħi, waħda illi kelli xi jedewwa spiċċajt ridu joqtluni, litteralment difnuni ħaj sewwa u tqajjim lis-suf din mhux meta nsemmija issa, minna f'meta qisu jiġi r-riħ tagħha, is-suf iqum li qisni daqbadni diexa sewwa. U ħajja oħra fejn jiena inħoss illi kont pittur fi żmien remot u dak li nsejħulu talent illum sewwa dak kun ġibtu miegħek. Għalhekk l-ewwel bdejt insemmi jiena bdejt nevolvi naqra fit-tpenġija tiegħi fuq xi ħaġa li ġibta miegħi minn ħajja oħra jew minn ħajja oħra sewwa dejjem inġorra miegħi illa għaliex il-konxu qed jippreserva il-karattru tiegħek, il-personalità tiegħek, l-imħabbiet tiegħek, il-memorji tiegħek, il-biżat tiegħek, l-emozzjonijiet tiegħek, sewwa, jiġifieri il-konxu jippreserva dan kollu. Il-moħħ fil-ħajja għandu konnessjoni mal-konxu kbira. Imma la darba l-ġisem imut, il-moħħ imut miegħu. U inti meta tinkarna jerġa' jkollok ġisem ġdid, ovvjament moħħ ġdid. Imma l-konxu il-hard drive hemm tibqa' l-istess ħaġa, inti dejjem tibni tarġa. Jiddependi kemm eżempju f'din il-ħajja jiena qed nipprova nkun konxu kemm nista' biex ma naqax fin-nasba tas-sistema, biex ma naqax f'gambetti inneċessarji.
biex inkompli nevolvi għalkemm naqa' kemm il-darba ta' eżempju għajt fit-trappola tal-COVID fis-sens illi ħarġt nipprotesta u hija ħaġa tajba, għajjimna ħafna nies, organizzajt protesti, ġejt immultat mill-pulizija, ħafna minn dawn l-affarijiet. Jiġifieri persuna li evolvit ħafna tagħti kasom dawn l-affarijiet. Ma tagħtix kasom dawn l-affarijiet. Enerġija ħażina pass lura ħallija tgħaddi. Ela li inti tħalli jekk inti tħalli l-enerġija tiġda kaxkrek magħha. Sewwa? Allura qed nipprova issa qed nerġa' nieħu s-saħħa tiegħi lura. Meta nara dan il-gvern jaffeċ taffiċ tal-qalb ta' Ġesu u jixxuttja bil-kontra kemm jifla. Sewwa pajjiżna kisru. Mhux għandi ċertu mħabba lejn nazzjonalisti ta' m'għandi l-ebda mħabba. Nassigurakom lejn l-ebda partit jiena. Jiena persuna naġġixxi b'mod indipendenti, b'mod neutrali, m'għandi mħabba lejn l-ebda politika, lejn xejn li appartieni f'din is-sistema. Sewwa, issa, mela, kienet Lillian Zammit. Inti meta tlesti ħansejħlhom hekk il-livelli kollha ta' din id-dimensjoni speċifika partikolari li qegħdin ngħixu bħalissa li ma ssirx ispeċi talla. Sewwa, inti tinża' l-ġisem darba għal dejjem x'int lest il-lezzjonijiet kollha u inti tkun immasterjajt, tkun assumejt kontroll tal-lezzjonijiet kollha ta' din id-dimensjoni speċifika partikolari, inti se tinża' il-ġisem ta' tielet dimensjoni u ġisem fiżiku ma jkollokx bżonnu iżjed. Sewwa, ħammorru fir-rigward tal-iskola. Jekk inti tgħallimt il-lezzjonijiet kollha illi hemm bżonn li titgħallem fil-year 1, sewwa, mela x'se jiġri? Mela inti għaddejt mill-eżamijiet kollha, jien naf ta' suġġetti kollha, u la darba għaddejt minn mis-suġġetti kollha inti x'jiġrilek. Inti se titla' fid-dimensjoni li jmiss. Inti se titla' year 2. Ejja nħallsu minn aspett ta' skola. Jekk inti għaddej, jekk inti l-estejt il-lezzjonijiet li kellek titgħallem f'din l-iskola partikolari, mela inti biddilt l-iskola tlajt f'dimensjoni ikbar. U neħħejt l-uniformi illi kont tilbes f'dik l-iskola. Issa ilbist uniformi oħra. Mela allura dan il-ġisem ta' tredimensjoni inti se tneħħiha. Once li tasal fil-quċċata ta' tielet dimensjoni se tneħħiha. U se tilbes il-libsa mhix astrali, se tilbes il-libsa kristallika, l-ġisem kristalliku. Illa li x'inti ir-raba dimensjoni u hemm dik id-dimensjoni eterika dawk se taqbiżhom. Inti ovvjament dejjem se tmur tinħasel hemmhekk sewwa se tesperjenza dik il-plane fid-dimensjoni astrali, jiġifieri għal livell tad-dimensjoni astrali biex inti taċċessa l-5 dimensjoni. U l-għala plane, l-għala pjan, l-għala livell tar-raba dimensjoni huwa dak li jissejjaħ paradise. Paradiso, il-ġenna. Il-ġenna, inti tittgħaddim il-ġenna biex titla' fil-5 dimensjoni. Sewwa, u inti mbagħad se terġa' tibda mill-bidu. Mill-bidu, għax se tibda dimensjoni ġdida, inti isek meta biddilt skola, se tmur ġo skola oħra, isek se tibda mill-bidu, ma fil-verità se tkompli tibni fuq dak li diġà tgħallimt. Aħsbu naqra, il-ħajja l-istess ħaġa taħdem, l-istess perfettament, hekk taħdem il-ħajja. Sewwa, minn tarġa' għal oħra, dejjem titla'. Issa jekk inti l-iskola ma tajtx każ u rid tkun ignorant, x'se jiġrilek? Se toqgħod repeater, jiġifieri jekk inti is-sigaretti ma tajthomx f'din il-ħajja, mitt u rġajt twelidt, rġajt inkarnajt, inti se tarġa' taqbad is-sigaretti, se ħaterġa' tirrepeti kollox. Jien qed insemmi ħaġa waħda, is-sigaretti issa aħna bħala bnedmin għadna qed nitgħallmu hemm ħafna affarijiet illi rridu niddistakkaw ruħna, aħna rridu nneħħu il-wires kollha tas-sistema minn magħna. U dak li toffrilna s-sistema la darba inti tiddistakka ruħek totalment mimma din is-sistema inti tlajt hemm fuq u tneħħi l-libsa. Sewwa, illa għaliex
din id-dinja partikolari inti għażil biex tiġi hawnhekk sewwa, għażil ta' inti din id-dinja biex tinkarna hawnhekk illa li hawnhekk din hija d-dinja tal-emozzjonijiet sewwa, u inti kellek bżonn tgħaddi minn ċertu lezzjonijiet f'din id-dinja. Tajjeb? Jiġifieri xejn ma jiġri koinċidenza. Xejn. Kollox jiġri għal raġuni. U ħafna mid-drabi nażlu aħna xirridu biex nitalmu. Mela, wasalna 25. Biex nirrispondi lil Martes Magro. Martes Magro. Kienet Lillian Zammit, nixtieq inkompli daqsxejn żgħira qabel ma nirrispondi lil Martes Magro. Ovvjament wara l-5 dimensjoni mbagħad hemm is-6 dimensjoni, u mbagħad hemm is-7 dimensjoni. Wara s-7 dimensjoni inti qisek l-estate. Inti mbagħad se tgħaddi il-numru 8, il-numru 8 x'inhu? Mela fil-mużika il-numru 8 huwa l-octave tas-7 dimensjonijiet li l-ġodda li jkun hemm mbagħad wara l-ewwel 7 dimensjonijiet. Ġifieri għalhekk din il-ħajja infinita, għalhekk Ġesu kien qalilna illi aħna ma mmutu qatt. Ma biex jirreferi għal ġisem, bida jirreferi għall-ispirtu u għal-ruħ. Jiġifieri 7 dimensjonijiet warahom, 7 dimensjonijiet wara. Ara aħna kemm aħna kbar u iżjed ma titla' iżjed se tissaħħa. Hawnhekk naħseb għandek punt kienet Lillian Zammit meta għad li ssir xi tip ta' Alla. Ma nafx hekk imma jiena iżjed inħares li għax Allat ma jeżistux. Allat il-pagani sejħulhom hekk, aħna enerġija. Aħna enerġija infallibbli. Aħna enerġija infinita. Aħna enerġija perfetta, multidimensjonali. Infatti l-ispirtu u r-ruħ meta jiġu nkapsulati ġol ġisem jiġu limitati ħafna. Tittaħsel lilek innifsek, tittiekol, ma tikolx tmut. Tittallem lil moħħok għax tibqa' isek babbu. Jiġifieri il-konxu diġà jaf kollox. Imma la darba jiġi nkapsulat ġol ġisem b'moħħ, għax il-moħħ toqba, sewwa. La darba l-konxu jiġi nkapsulat ġol moħħ u r-ruħ ġol ġisem, immaġina daw kemm se jaqalgħu ġo fihom. Immaġina inti qiegħed l-università titmur tal-primarja biex tgħin lill-istudenti tal-primarja kemm se ssiba jibsa biex tgħallimhom daw. Jiġifieri ir-ruħ u l-ispirtu diġà jafu kollox multidimensional. Imma biex jerġgħu jesperjenzaw kollox mill-bidu, dawn daħlu ġol ġisem u issa ġew limitati ħafna. Allura ma tistax tagħmel. Imma xi kultant ikollok xi déjà vu, tkun għaddej minn x'imkien, tajt kemm qed inħossu familjari dan il-post issa, qisni kontaw qabel imma moħħok ma jistax ipoġġih f'postu. Għax inti ġo fik tkun tafhom l-affarijiet, imma l-moħħ jikrolla. Għax ma jibdix jifhem il-moħħ. Illa eżempju jien naf 100 sena ilu meta kont hawn jew 200 sena ilu jew 300 sena ilu ma kienx hawn din il-fabrika, dil-kruwa, kien hawn bosk. Allura l-moħħ jikrolla, imma r-ruħ u l-konxu jħossu li inti diġà kont hemm darb'oħra. Mela, ħanalaqgħu b'dan l-ewwel video, ħanagħmel video ieħor dak kif innistih nippostjah ħalli nirrispondi lil Martes Magro.